U għenitni u dejjem kienet hemm u appoġġjatni u jekk ngħidilha għandi bżonnok jekk ma tistax illum żgur ħa tiġi għadha u minn għawdex din ta' ġifieri. U nżommu ħafna kuntatt flimkien u jekk inkun irid niftaħ qalbi magħha, jekk nerġa' għadha nerġa' nirrepeti l-istess affarijiet għax l-affarijiet ikunu għadhom qed jinkwetawni, qatt ma qalt li isma' dejjaqni ta' jew mhux għidlek jien. Le. Ħabiba ta' fejn. Terġa' tgħidli tfehmi. Kont qed tgħidu wkoll Helen,